L-Assoċjazzjoni tal-Model Engineers nediet l-eżibizzjoni annwali tagħha bħala ċelebrazzjoni tal-40 sena mit-twaqqif tagħha. Matul din l-eżibizzjoni qed titwassal wirja ta' mudelli differenti ta' ajruplani, karozzi, ferroviji, vetturi militari, dajes, kif ukoll xeni li juru sitwazzjonijiet partikolari. NetNews kellem mal-President tal-Assoċjazzjoni Ramon Borg illi tagħna aktar dettalji dwar l-eżibizzjoni kif ukoll dwar l-għaqda nnifisha. Aħna bħala klabb bħalma qegħdin jaraw in-nies, ġifieri għandna modelli fejn jivarjaw minn engineering, minn trains, minn AFVs, ġifieri armar tal-gwerra, scratch building, science fiction, għandna 13 il-section ġifieri. U darba f'sena nagħmlu exhibition bħal din għall-pubbliku u għall-membri wkoll biex jieħdu pjaċir li jkunu qegħdin hawnhekk jesebixxu il-modelli tagħhom. Matul l-exhibition ikollna competition ukoll fejn il-membri stess jidħlu f'din il-competition u jiġu ġġaġġjati u mbagħad jingħataw l-awards u wara li tispiċċa l-exhibition. Borg spjega wkoll kif huma għandhom madwar 80 membru li jiltaqgħu darbtejn fix-xahar sabiex jipparteċipaw f'diversi lectures u diskussjonijiet kif ukoll jorganizzaw kompetizzjonijiet. Din il-wirja li hija miftuħa l kulħadd u se tibqa' għaddejja sa nhar il-Ħadd 5 ta' Novembru sal-5 ta' filgħaxija fis-sala prinċipali tal-Middle School tal-Kullett San George Preka fil-Ħamrun u dħulu b'xejn.